Filli kont nara l-ommi kuljum u filli ma nista' niltaqa' magħha qatt. Ex Armana ibben residenta f'San Vincenz de Paul li wara xhur twal jara lill-ommu biss minn wara l-perspex issa jista' jara u jitkellem magħha mingħajr il-perspex li tifridhom. Mit-tnejn fid-djar tal-anzjani li fihom aktar minn 90% tar-residenti mlaqma kompletament u lilhom aktar minn 15-il jum li laħqu din il-marka, issa nfetħu sabiex bl-appuntament il-qraba jingħataw ħin fil-ġimgħa li fih jistgħu jiltaqgħu mal-qraba wiċċ imbuċċ, dan fil-waqt li jittieħdu l-miżuri kollha neċessarji. Tkellimna ma' Mario Sultana li kien qed iżur lill-ommu Josephine ta' 90 sena. Stqar kif dan iż-żmien tal-pandemija ħass ħafna n-nuqqas ta' ommu li qabel kien jara kuljum. Bsa ħafna. Bati kienet tgħus miegħi ħafna. U żmien naħdem hawn jien. Kont nittikku kważi kuljum. Bati ġisaqta diffiċli ħafna. Mario stqar kif il-fatt li l-proċess ta' tilqim kontra l-COVID-19 mexa b'mod daqstant malajr wassal sabiex ikunu protetti kemm jista' jkun l-anzjani residenti f'dawn id-djar. Qal kif issa dejjem aħjar li għal appuntament fil-ġimgħa jista' jara u jkellem l-ommu mill-ġdid. Ħafna ħjar. Ħafna ħjar. Għamlu avvanz kbir u issa kważi kollha kaverjati u innhom kważi taqafu kollu. Għall-inqas tara. One News iltaqgħu wkoll ma' Josiane Rogers waqt li kienet qed iżżur lill-ġenituri tagħha Helen u Carmenu Mizzi. Josiane spjegat kif fil-waqt li tħoss in-nuqqas li ma tistax tanna u tbus lill-omma u missiera, xorta waħda llum tħossha ħafna aħjar li tista' tpoġġi ma' mejda u tgħaddi nofsija titkellem magħhom. Il-fatt li tarhom ikollok il-kuntatt avolja ma nistgħux immissuhom ovvjament u nitan u kif nixtiequ għax inti il-kuntatt fiżiku huwa xi ħaġa tal-omm u l-missier huwa sabiħ ħafna, imma hekk aħjar milli minn wara l-perspex. Helen Mizzi li għandha 90 sena stqarret kif dan iż-żmien fejn ħasset ħafna in-nuqqas tal-qraba li ma setgħux jiġu jżuruha, il-ħaddiema tar-residenza kienu ta' għajnuna kbira, hekk kif qalet li bis-servizz tagħhom qatt ma kien jonqoshom xejn. Jgħinuna msieħen ħafna. Ma jistax inkor minnhom insibuhom tajbin kollha.